Aktar minn 6,000 siġill falz tal-kumpanija Liquigas ġew interċettati mid-Dwana. Din il-qabda ta' importazzjoni f'Malta saret grazzi għal kooperazzjoni li kien hemm bejn id-Dwana mal-kumpanija Liquigas u rappreżentanti legali tagħha. Sorsi li tkellmu ma' One News qalu li min kien il-moħħ li importa f'Malta dawn is-siġilli folozz illi setgħu jintużaw fuq iċ-ċilindri kollha tal-gass, jiġifieri ta' 12, 15 kif ukoll tal-25 kilo. Seta' kellu l-intenzjoni li jimla b'mod illegali ċ-ċilindri tal-gass tal-kumpanija Liquigas. L-istess sorsi konfermaw li dawn is-siġilli folozz kienu ġejjin miċ-Ċina u ġew interċettati mid-Dwana wara li dawn kienu ser jitwasslu f'Malta minn kumpanija li topera servizz ta' posta veloċi. One News tkellem ma' Noel Debattista li huwa l-Operations Manager tal-kumpanija Liquigas fejn spjega li kull siġill ta' ċilindru tal-gass għandu ċertu dettalji speċifiċi fosthom numru partikolari li jgarantixxi serħan il-moħħ lill-konsumatur. Il-siġill għandu dak il-numru li jirrappreżenta dak is-siġill partikolari. Għandek ukoll il-parti minn fejn taqla is-siġill, parti li hija ħamra, żigarella ħamra li tinqata' minn fuq għal isfel. Meta s-siġill huwa oriġinali ta' Liquigas, hemmhekk il-konsumatur qed iserraħ rasu illi ċ-ċilindru ġie mimli fl-impjant li għandna ġewwa Kalafrana, ġie mimli għal-qis kif suppost bl-ikbar safety li dan. Ovvjament hemmhekk il-konsumatur qed iserraħ rasu li qed jasallu għandu ċilindru li ġie mimli mingħand Liquigas. Din il-qabda tas-siġilli folozz waslet sabiex fis-suq Malti instabu wħud minn dawn iċ-ċilindri. Dan hekk kif ġie notat li dawn is-siġilli folozz kellhom l-istess numri mniżżel fuqhom. Mentri fil-verità sabiex wieħed jassigura ruħu li għandu ċilindru maħruġ mill-kumpanija Liquigas, is-siġill għandu jkollu numru uniku. One News tkellem ukoll ma' George Aġus li huwa manager Id-Dwana fejn spjegalna kif bil-għajnuna tal-kumpanija Liquigas Id-Dwana tkun tista' tipprevjeni milli l-konsumatur jixtri jew jikkonsma prodotti folozz. F'kooperazzjoni sħiħa mal-Liquigas flimkien mar-rappreżentanti legali tagħhom irnexxielna nżommu milli jiġu importati siġilli taċ-ċilindri tal-gass domestiċi folozz. Hawnhekk aħna nieħdu pjaċir ħafna għax hemm toħroġ l-aspett qawwi tal-leġislatur fej jitlob kooperazzjoni sħiħa mis-soċjetà kummerċjali mad-Dwana biex flimkien ngħinu u nżommu l-affarijiet folozz milli jaslu għand il-konsumatur tagħna. Il-kumpanija Liquigas se tappella lill-pubbliku sabiex kull min għandu dubju li għandu siġill mhux oriġinali għandu jagħmel kuntatt mal-kumpanija Liquigas billi jċempel fuq 22 48 60 10 jew 21 65 1661.